Dan huwa dak li tawna Vitals u Steward ma tawna l-ebda investiment u ħallew bini abbandonat. Dawn huma xeni li assista li Net News it-tlieta wara nofsinhar fid-daħla tal-isptar Salluqa, xeni ta' bini stingat, abbandonat u ta' periklu, xeni li juru l-investiment li ma sarx pil-pazjent u l-poplu Malti ibagħat il-konsekwenzi fil-waqt li l-gvern jagħti l-miljuni lis-sidien ta' dan id-dil. Wara l-konferenzi tal-aħbarijiet li saret quddiem l-Isptar Salluqa għal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fl-imkien mad-deputati Adrian Delija u Stephen Spiteri stiednu lill-medja preżenti biex jaraw l-istat ta' abbandun li fih tħalla l-Isptar Salluqa, sptar li suppost kellu jservi tajnuna biex il-kura ta' saħħa f'pajjiżna tittejjeb, iżda minflok il-poplu Malti ħareġ biss il-flus u wiret aktar problemi. Xenarju li kien letteralment sponsorjat mill-Gvern Laburista botja ta' 300 miljun euro biex ma sar kważi xejn f'investiment fis-settur tas-saħħa minn Vitals u Steward. Mistoqsi għal darba darbtejn rigward min se jerfa' responsabilità tal-iskandlu li xokkja pajjiż sħiħ f'dawn l-aħħar jiem, il-Prim Ministru baqa' jaħrab id-domandi tal-medja u ma taleb da tweġiba lill-poplu Malti wawġi bil-Gvern Laburista uża flus il-poplu biex jimpala l-miljuni għal servizz li qatt ma raddaw tax-xemx għax qatt ma ngħata.